Il-Knisja bħala ċkejkna, bħala fqira, bħala dajfa, tistrih fuq il-qawwa tal-Alla, mhux fuq il-qawwa ta' raġuni biss. Il-fidi u raġun huma żewġ ġwienaħ tal-ajkla li bihom tittajjar biex tikkontempla l-verità jgħidilna Ġwanni Pawluttini fl-enċiklika tiegħu Fides et Ratio. U għaldaqstant aħna għandna bżonn flimkien mar-raġunamenti umani għandna bżonn il-qawwa tal-fidi. U Ġwanni Pawluttini ħalla il-kwistjoni tal-familja fi żminijietna fidej il-qawwa tar-Rużarju. ċertament għalna b'Rużarju ma nipretendux li ħansolvu kollox, imma lanqas min-naħa l-oħra m'għandna biex ngħidu hekk undermine aħna nwaqqgħu ma nivvalutawx biżejjed il-qawwa li għandha din it-talba. U jiena nixtieq eżistejna mela appell ħerqan u minn qalbi f'isem Ġesu f'isem il-Madonna. Sabiex fil-Knisja eżistijej, f'dis sitwazzjoni nsabu fiha ejjew niskopru l-wol tagħna bħala Knisja viżavi il-poplu Malti, għax il-poplu Malti mhux il-Knisja. Imma aħna bħala komunità nisranija viżavi il-poplu Malti, aħna għandna din il-wol li mhux biss niddialogaw mas-soċjetà, mhux biss li nużaw argumenti mas-soċjetà, ħalli nkunu nistgħu nitkellmu bejnietna, imma nkunu nużaw il-qawwa ta' Alla fis-soċjetà. Il-qawwa ta' Rużarju, Ġwanni Pawluttini ħalla s-sitwazzjoni tal-familja f'idejn il-qawwa tal-Madonna fit-talba ta' Rużarju. Ejjew nitolbu Rużarju biex id-divorz ma jidħolx Malta. Għal-uħud forsi din hija żinnata, għal-uħud forsi jaħsbu li dina mhix possibbli. Għal-uħud din addirittura ma jemnuwiex anka fil-Knisja. U din hija weġa, ngħidha b'weġa, però ma nistax naħbi l-verità. U nixtieq minn qalbi eżisti, il-Knisja hija aħna, ġifieri jekk hemm nisrani wieħed li ma jemmenx din ħaġa, il-Knisja tonqos, mhux meta Knisja mhux qed nitkellem mill-awtorità tal-Knisja. Il-Knisja aħna flimkien ma' reja spiritwali tagħna. U jekk hemm rajja li jonqsu minn din ħaġa wkoll qed injoqsuhom wkoll, u anke huma jridu jitbidlu. Però eżisti hemm bżonn li aħna verament l-aspett tal-fidi tagħna nafdaw fil-qawwa tagħna quddiem ċirkustanzi bħal dawn. Hemm bżonn li aħna ma nirtirawx. Hemm bżonn li aħna ma nibżawx. Hemm bżonn li aħna nkunu bħal parfett li issa ħareġ mill-kukun tiegħu biex itir, mhux nitkaxkru mal-art. Imma hemm din il-qawwa li kapaċi tajjarna l fuq. Il-qawwa ta' Ġesu, il-qawwa ta' Marija. U nix nagħmel proposta minn qalbi eżistijej. Ejjew nitolbu t-talba ta' Rużarju u noffruha b'mod partikolari. Nitolbu l-Madonna li tħares il-Malta f'din is-sitwazzjoni qegħdin fiha. Nagħtu widen eżistijej. Il-Madonna kull fejn deret ħbieb. Bħalissa għandi f'moħħi Fatima u l-każ tal-Rwanda ġewwa l-Afrika. Il-Madonna tkellmet u ħabbret affarijiet li wara snin seħħew. Fil-bidu ħadd ma ta' kasu, meta seħħew kien tulejt. Il-Madonna ħafna drabi ma tiġix biex tħabbar futur noqdu bikwietna ħa naraw iseħħ xew le jekk iseħħ ngħidu lill-Madonna u jekk ma jseħħx ngħidlu mhux il-Madonna. Mhijiex il-loġika tad-deritt tal-Madonna, min jiżbalja hekk, min raġuni hekk u żbaljat fil-fatti. Għaliex eżistijej l-intervent profetiku ta' Marija huwa propju biex jippreveni mill ħaġa ssir. U mhux noqogħdu hekk nistennew il-bajtra ta' fħalna u mbagħad naraw issir xew le biex inkun nafu kienx il-Madonna jew le. Mhuwiex l-attitudni l-ġusta li għandna nieħdu. U l-Madonna eżistijej fl-istorja tad-dinja tintervjeni. U l-Pap għalinna semma leħina dwar din it-talba. Ma nix nistennew naraw l-effett tal-qawwa tar-Rużarju biex inkun nafu x'in Madonna jew le titlobna tolbu Rużarju. Jew nafdawa. Jew nafdaw. Namlu l-affarijiet tagħna sew, ma jew nafdaw. Jew nagħtu widen kif qalilna l-Papa s-sejħa ta' Marija. Marija ġewwa Fatima insisti talbitna biex iċ-ċirkustanza tal-paċi fid-dinja ħluha f'dej Rużarju. U l-Papa Benedetto XVI reċentament qal